Issa fit-8 ta' Ġunju rrid nerġa' nara dik il-mappa tinbidel għal blu ġewwa Għawdex. Din kienet id-dikjarazzjoni tad-Deputat Nazzjonalista Awċi Alex Borg f'attività politika tal-Partit Nazzjonalista fiż-Żebbuġ il-ġimgħa filgħaxija. Attività politika nazzjonalista li fiha kompla jispikka kif għall-Partit Nazzjonalista li importa biss huwa li jkun fil-poter. Però issa, it-8 ta' Ġunju, irrid nerġa' nara dik il-mappa tinbidel għal blu ġewwa Għawdex. Din mhux l-ewwel darba li l-Partit Nazzjonalista wera biċ-ċar il-kilba tiegħu għall-poter. Ftit tal-ġimgħat ilu l-Librar tal-Parlament Ewropew u kandidat nazzjonalista Peter Aġus għalhekk. Fit-8 ta' Ġunju nibdew mewġa. Irridu nibdew mewġa. Mewġa ta' bidla. Tal-istess fehma huwa wkoll id-Deputat Nazzjonalista Justin Xkembri. Pajjiżna fi żmien sentejn ikollu gvern nazzjonalista mill-ġdid. Sa dan it-tant il-kandidat nazzjonalista David Casa f'dadija sħiħa ftit tal-jiem ilu waqqa kompletament il-maskra tal-Partit Nazzjonalista u l-intenzjonijiet tiegħu hekk kif għeddet li se jagħmel gwerra qaddisa fil-konfront tal-Laburisti. Fil-Parlament Ewropew se nagħmel ħilti kollha gwerra qaddisa biex nara illi dawn in-nies posthom ma jkunx Kastilja. Jiena se nagħmel gwerra kontra tagħhom blodda kollha li qatt mhu sajt sissa.